Taljan ta' 32 sena nata sentenza sospiża wara li tressa il-qorti biex li seraq diversi oġġetti minn lukanda. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur George Frendo spjegat kif allegatament ir-raġel seraq diversi oġġetti ta' żewġ persuni oħra minn ġo locker ta' ġim minn lukanda ewlenija f'San Pawl il-Baħar. Il-valur tal-oġġetti misruqa huwa ta' aktar minn 2300 euro. Il-prosekuzzjoni spjegat li ħafna mill-affarijiet li ġew misruqa ġew ritornati lil vittmi iżda kien hemm xi oġġetti li ma nstabux mill-pulizija. Permezz tal-avukat tiegħu l-akkużat qal li huwa jiddispjaċih għal dak li jagħmel. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha, il-qorti kkundannat lir-raġel għal sena ħabs sospiża għal sentejn. Illum xehet il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffan fil-kawża kontra John Dalli, l-eks Kummissarju Ewropew u eks Ministru Nazzjonalista li huwa mixli brabta ma' allegat każ ta' tixħim ta' 60 miljun euro sabiex tinbidel liġi Ewropea dwar l-isnus, tabak illi ma jitpejjibx. Il-Kummissarju Gaffan kien l-ispettur li investiga il-każ. Fix-xhieda tiegħu il-Kummissarju qal li Silvio Zammit li wkoll qed jaffaċċja akkużi l-qorti brabta mal-istess każ kien allegatament talab miljuni ta' euro f'taħdidiet sabiex titneħħa l-projbizzjoni fuq l-isnus. Fil-qorti ntqal li isem John instema diversi drabi f'telefonati rekordjati, filwaqt li Silvio Zammit kien jitkellem fil-plural. Fil-fatt, ir-rapport tal-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi l-Olaf kien ikkonkluda li Zammit ma kienx qed jaġixxi f'ismu kif kien insista. Gafa qal li l-istess rapport kien ikkonkluda li kien hemm ċirkostanzi fejn Dalli seta' kien konxju ta' dak li qed jagħmel Zammit. Għalhekk kienu bdew proċeduri kriminali għal korruzzjoni. Il-Kummissarju xehet li waqt l-investigazzjoni kienu saru bosta tfittxijiet kif ukoll numru ta' persuni kienu interrogati. Jingħad li meta kien interrogat Silvio Zammit huwa kien irrifjuta milli jwieġeb ħafna mill-mistoqsijiet. Fix-xhieda tiegħu Gafa semma wkoll il-laqat li kellha Gail Kimberley, avukat li allegatament kienet involuta fin-negozjati ma' John Dalli u Silvio Zammit. John Dalli kien qal lill-pulizija li waqt telefonata li kellu ma' Silvio Zammit huwa kien imwissi bl-investigazzjonijiet tal-Olaf. Gafa qal li fil-fatt Dalli kien jaf dawn l-investigazzjonijiet qabel ma kienu bagħtu għalih l-Olaf fl-2012. Gafa konkluda li wara li kien iltaqa' mal-Avukat Ġenerali kien ġie konkluż li Zammit u Dalli jitresqu l-qorti b'mod separat fuq akkużi ta' tixħim fost oħrajn.